Il-lejl ta' qabel l-omiċidju ta' Mario Farrugia, Elliot Paul Busuttil kien aġitat għax rid il-flus biex jixtri droga xedet dan fil-qorti Rumena li spjegat li fit-28 ta' Marzu li għadda marret id-dar ta' Busuttil biex tiltaqa' magħhuh. Dan ħareġ fil-kumpilazzjoni tal-evidenza fil-konfront ta' Busuttil li jinsab akkużat biqtil ta' Mario Farrugia li nstab mejjet fil-bagol tal-karozza tiegħu fil-witt taħal-qormi fil-5 ta' April li għadda. Meta ġiet mistoqsija fil-qorti jekk għad semet Mario Farrugia hija qalet li ismu sematu għall-ewwel darba fl-aħbarijiet. Eugenio Gaffarena ta' 63 sena mill-Qrendi u Vince Gaffarena ta' 17 sena mill-Imqabba nżammu arrestati fil-faċilità korrettiva ta' Kordin wara li tresqu l-qorti fuq argument ma' raġel ieħor jumej ilu. Fil-qorti iż-żewġ imputati ġew akkużati li weġġu grafi lil Rodrigo De Bono. Eugenio Gaffarena kien akkużat ukoll li kien qed iġor miegħu arma mingħajr liċenzja qed ikun irrapportat li De Bono huwa qarib ta' Leon De Bono, wieħed miż-żewġ persuni akkużati biqtil ta' Saver Gaffarena f'Lulju ta' sentejlu. F'dan l-omiċidju Saver Gaffarena inqatel bi sparatura f'rasu u flimkien miegħu fil-karozza kien hemm Vince Gaffarena li kien ġarrab xi ġrieħi. Id-difiża talbet għall-ħelsien mill-arrest tal-akkużati, hekk kif argumentat li l-irġiel ikkoperaw mal-pulizija, ġi spjegat li din il-ġlieda kellax taqsam mal-omiċidju li seħħ sentejlu. Il-prosekuzzjoni qalet li l-vittma ma ridx jipproċedi kontra l-akkużati, imma l-pulizija komplit bil-każ minħabba l-ġrieħi li ġarrab l-akkużat. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat għat-talba tal-ħelsien mill-arrest minħabba li l-vittma f'dan l-allegat argument qatt irid jixhed. Iż-żewġ akkużati wiġbu mhux ħatja għall-akkużi miġġuba kontrihom. Raġel ta' 43 sena li għejx ir-Rabat ma nstabx ħati li gidem qit is-sieħba wara li ħafritlu u ma rridx tixhed kontra l-imputat. Il-każ seħħ f'Mejju tal-2019 wara nqala argument bejniethom. Fil-qorti il-vittma talbet biex ma tixhiedx u qalet li wara l-inċident hija u r-raġel komplow bir-relazzjoni tagħhom.